Il-mina fiż-żona ta' Għajndwi li kienet ilha magħluqa għal kważi 24 siegħa u bekk daw kollha normalment kienu jużaw din it-triq kmieni filgħodu kellhom jgħaddu minn rotot alternattivi. Fil-fatt sa filgħodu kienet għaddejja ħidma intensiva biex jinqala xi ġebel li seta' kien ta' perinklu wara l-maltemp tal-aħħar jiem. Jidher ċar li minn mal-faċċata tad-daħla tal-mina tneħħa ħafna ġebel ta' kull forma u daqs bilan li l-maltemp ma jirġax jikkaġuna aktar ħsarat li jsarraf f'inkonvenjent bħal dan. Il-ħamis filgħodu Net News kien informat li l-maltemp ta' matul il-lejl kien waqa' ġebla ta' daqs kbir flimkien ma' ġebel ta' daqs varju fin-nofs tad-daħla ta' din il-mina. Din il-ġebla tresqet fil-ġemp matul il-jum u l-pulizija kkonfermaw ma' dan l-istazzjon li fortunatament din il-ġebla ma laqtet l-ħadd u ma kkaġunat l-ebda ħsara. Persuna li tkellmet ma' Net News spjegat li xi xogħol ta' restawr kien se jibda fil-jiem li ġejjin. Dan minkejja li lura fl-2021 Infrastructure Malta kienet ħabbret li se tibda proġett ta' restawr ta' 2.2 miljun euro. F'Settembru tas-sena li għaddiet, il-Kunsill Lokali wkoll kien ħabbar li kienet isir xi xogħol fil-mina ta' Għajndwi li matul il-lejl. Però jidher li l-maltemp ħalla aktar ħsarat